Il-Kulleġġ Malti għall-Arti u Xjenza l-MKAS nieda simpożju ta' jumejn bilan li jisfida l-status quo filwaqt li jsaħħaħ il-legat tal-qasam sportiv wara l-avvenimenti ewlenin li se jsiru f'pajjiżna din is-sena. Dan se jiġi organizzat bejn it-23 u l-24 ta' frar mill-Istitut għas-Servizzi fil-Komunità fih dan il-kulleġġ. Madwar 40 kelliem minn 9 istituzzjonijiet edukattivi u 14 l-organizzazzjoni sportiva se jkunu parti minn diskussjonijiet u preżentazzjonijiet fosthom membri tal-UEFA u oħrajn b'involviment fil-lob tal-Commonwealth u l-Olimpjadi fost l-oħrajn. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima fakkar li pajjiżna se jospita żewġ avvenimenti fuq skala kbira, il-lob tal-pajjiż iż-żgħar u l-finali tal-UEFA tal-Under 19. U għazit jgħid li l-MKAS huwa kruċjali fl-edukazzjoni sportiva u li dan is-simpożju se joffri lok għal aktar opportunitajiet. Lettur anzjan f'dan il-kulleġġ Joseph Mifsud li qed jikkoordina dan il-proġett fihem ukoll l-għanijiet ta' dan is-simpożju. Huwa ffukat fuq temi varji li għandhom x'jaqsmu mal-isport Malti, fosthom l-importanza li jkollna edukazzjoni post-sekondarja tajba l-istudenti tagħna u ħan affrontaw ukoll temi partikolari. Il-tieni tema li ħatkun l-importanza li nipprovdu opportunitajiet ta' sport il kulħadd, kif ukoll x'inhuma l-aspetti li għandna nżommu f'moħħna biex ikollna performance tajba fil-livell elite, kif ukoll it-tielet u l-aħħar tema fejn ħan nifukaw fuq l-importanza li jkollna xi tip ta' bidla fil-mentalità tagħna sportiva. Il-prinċipal tal-kulleġġ Joachim James Kallejja qal li l-istudenti għandhom jassiguraw li l-qasam sportiv ikun dinamiku u inklusiv. Min-naħa tagħha direttur tal-Istitut tas-Servizzi fil-Komunità fil-kulleġġ Anne-Marie Kassar qalet li se tkompli tissaħħaħ il-ħidma biex kulħadd jingħata opportunità ndaqs minkejja l-fatt li aktar minn 500 student jistudjaw korsijiet relatati mal-isport.